Konfermata li għaddej inkjesta maġisterjali fuq ix-xogħol fantasma li ngħata Melvin Tewma u li għalih kien jitħallas mingħajr ma jmur għax-xogħol. Dan kien konfermat fil-qorti mill-Ispettur Nicholas Vella li huwa spettur fl-iskwadra kontra l-ħasil tal-flus u li jaħdem fl-istess taqsima tal-Assistent Kummissarju Ian Abdillah u kienet jagħti x-xhieda tiegħu quddiem l-imħallef Wenzu Mintoff fil-kawża li fetaħ Jorgen Fenek kontra l-Kummissarju tal-Pulizija biex l-Ispettur Keith Arnaud ma jkomplix jinvestiga l-każ dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia minħabba konflitt t'interess peress li huwa kien midħla tal-ex Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Muscat. Taħt xhieda ġuramentata, Melvin Tewma kien iddikjara li tawh ġobb minn Kastilja wara li Keith Xkembri se jaħlu fl-uffiċċju tal-Prim Ministru fejn offrilu kafè u wara taħ tur ta' Kastilja. Tewma wara kien mar il-Ministeru tas-Solidarjetà Soċjali fejn mingħajr ma talab ingħata xogħol mal-Housing Maintenance and Embellishment li taqa' taħt l-istess Ministeru fejn minn hemm dam jitħallas għal 4 xhur sħaħ mingħajr qatt ma resaq lejn ix-xogħol. Fil-qorti, l-ispettur qal ukoll li qegħdin isiru investigazzjonijiet dwar leaks u żvelar ta' informazzjoni imma ma jistax jgħid f'liema stadju waslet. Dan wara l-avukat tal-Istat Victoria Buttigieg staqsiet dwar l-allegati leaks mill-Pulizija. L-ispettur tenna li kien konxju tal-kwistjoni tal-leaks u xed li saret laqa mal-Assistent Kummissarju Ian Abdillah flimkien ma' żewġ spetturi oħra u li dawn qegħdin jinvestigaw. Ix-xut qal li dawn huma Yvonne Farrugia u Sean Farrugia. Fil-għodu fil-qorti xed ukoll fil-qosor l-avukat Peter Caruana Galizia, ir-raġel tal-ġurnalista assassinata li qal li hu u wliedu għandhom fiduċja sħiħa fl-Ispettur Keith Arnaud u fl-Ispettur Kertzara. Fuq mistoqsija tal-avukat Gianluca Caruana Karen li flimkien mal-avukat Marion Camilleri qed jidher għal Jorgen Fenek, ir-raġel tal-vittma qal ukoll li eżatt qabel l-elezzjoni tal-2013 l-Ispettur Arnaud kien mar id-dar tiegħu biex jarresta lil martu minħabba li skontu kienet kisret jum is-silenzju meta tefgħet post fuq il-blog tagħha. Il-każ ta' Fenek kontra Arnaud ġie aġġornat għas-6 ta' Marzu.